World Valletta saret protesta minn Afrikani li jgħixu f'Malta, protesta li saret bilan li tinħoloq kuxjenza dwar il-problemi li jaffaċċjaw l-immigranti f'Malta, fosthom dwar nuqqas ta' dokumenti u allegata diskriminazzjoni. Kienet lajta Change the System li dwiet ma' toroq tal-kapitali e kif folla ta' madwar 100 immigrant Afrikan ħarġu jipprotestaw bilan li jiksbu aktar drittijiet. L-ilment ewlieni tagħhom kien li dawk li jsibu impjieg iħallsu dak dovut lill-istat iżda ma jieħdux l-istess benefiċċju bħal ħaddiema oħra. Oħrajn tkellmu fuq il-bżonn tal-integrazzjoni mal-Maltin. Irġiel, nisa u anki tfal ħarġu jduru b'diversi kartelluni li fuqhom kellhom kliem li fil-qosor jispjega s-sitwazzjoni li huma jinsabu fiha. Uħud minnhom urew it-tħassib tagħhom dwar id-dritt tal-pensjoni waqt li uħud qalu li qed jgħixu f'faqar. Il-protesta kienet organizzata mill-Komunità Afrikana f'Malta li jemnu li fl-aħħar 12-il sena kien hemm biss 5% tal-Afrikani li jingħataw status ta' refuġjat. Qalu li dan ifisser li l-maġġoranza tagħhom għandhom protezzjoni sussidjarja jew protezzjoni oħra u dawn m'għandhomx l-istess aċċess għal benefiċċji bħal ħaddiema oħra.